Sistema ta' immigrazzjoni mingħajr ritorn effettiv hija sistema mingħajr kredibilità. Ta' kien il-messaġġ li twassal wara li gruppi fil-Parlament Ewropew approvaw direttivi ġodda brabta mal-immigranti illegali li jibqgħu fl-Ewropa wara li jiġu ordnati sabiex jirritornaw pajjiżhom. Fis-qarrija l-Partit Popolari Ewropew spjega li 4 minn 5 immigranti illegali li jirċievu l-ordni sabiex jitilqu mill-Ewropa qed jibqgħu hemm mingħajr l-ebda konsegwenza. Sistema li ġiet deskritta bħala falliment u li mhux qed tiffunzjona kif suppost. Għaldaqstant dan il-patt il-ġdid qed tingħata l-għodda neċessarja lil stati membri sabiex jinfurzaw ir-ritorn tal-immigranti illegali. Infatti dan il-patt jinkludi ħafna aktar konsegwenzi lil dawk il-persuni li ma jikkoperawx. Dan apparti li l-patt jinkludi miżuri speċifiċi għal dawk l-individwi li huma ta' periklu għas-sigurtà taċ-ċittadini Ewropej, inaqqas ir-riskju lil dawk li jaħarbu li jassigura aġir komprensiv brabta mill-immigrazzjoni illegali. Fl-istqarrija ntqal li b'dan il-patt ġdid se jiġi komplut l-aħħar pilastru għal kontroll effettiv tal-immigrazzjoni illegali u se ġġib fit-tmiema l-era ta' dawk l-immigranti li jibqgħu fl-Ewropa b'mod illegali. Intant issa dan il-patt tal-immigranti illegali se jimxi għall-approvazzjoni formali mill-Parlament Ewropew u l-Istati Membri Ewropej.